Jidher biċ-ċar li Joseph Muscat qed iwiegħed lid-deputati Laburisti li ma ngħatawx karigi ta' ministri jew segretarji parlamentari xi karigi uffiċjali oħrajn. Dan jirriżulta minn dak li qalu diversi deputati Laburisti li s'issa ma ngħatawx ir-rwol, hekk kif dan l-istazzjon esklusivament irnexxielu jieħu l-kummenti ta' dawn id-deputati wara li ħarġu mill-laqgħa tagħhom ma' Muscat. Kellek laqgħa mal-Prim Ministru tikkonferma? Iva. Dwar x'ex kienet il-laqgħa? Dwar il-kontribut li nista' nagħti jiena dil-leġislatura. Kellna laqgħat kif nagħmlu s-soltu, hija waħda mill-laqgħat kordjali milli iżhom normali Dr. Joseph Muscat. Dwar x'ex kienet il-laqgħat li kellek mal-Prim Ministru? Affarijiet kif ħanibdew nimplementaw il-programm elettorali tagħna ta'. La kordjali ħafna dwar kif se naħdmu fix-xhur u fis-snin ġejjin. Le, kienet laqgħa kordjali fil-ġenerat li ġejjin tisimgħu aktar dwar il-karigi u t-talbit li tagħna l-Prim Ministru. Dwar x'ex kienet il-laqgħa tiegħek mal-Prim Ministru? Laqgħa kordjali ta' ġiex tiħbi. Assenjalek xi rwol partikolari il-Prim Ministru? Very much, no comment. Dwar x'ex kienet il-laqgħa tiegħek mal-Prim Ministru? Il-Prim Ministru batalija biex ikellimni u tkellimna. Skont diversi sorsi jidher li l-Prim Ministru qed jipponta biex id-deputati bla kariga ikunu chairpersons iżda mhux assistenti parlamentari wara li ironikament fil-leġislatura li għaddiet Muscat kien ikkritika u ħa vantaġġ politiku mill-inizjattiva tal-Prim Ministru preċedenti li jinkludi lid-deputati bla kariga biex jassistu fil-ħidma tal-Ministeri. Kulħadd għandu rol fil-ħin li ġej ħadkunu tafu r-rol il-ġdida tiegħi. Ġiġa bdejt il-professjoni tiegħi, għaliex ma niformax parti mill-kabinet, però għandi xi karigi oħra u xi doveri dmirijiet politiċi oħra li se nagħmilhom bil-qalb. Tista' taqsam magħna xi rwol li assenjalek il-Prim Ministru? Le dak issa tisimgħu iktar fil-ġranet li ġejjin. Assenjalek xi rwol partikolari? L-affarijiet se jiġu mħabbra minn hawn ftit ġranet oħra, ovvjament imbagħad tistennew minn il-Prim Ministru. Jiġifieri se tkun assistenta parlamentari ta' xi Ministru? Toħroġ stqarrija u jagħmel istqarrijiet opportuni l-Prim Ministru. Se tkun assistent parlamentari? Le mhux kwestjoni ta' assistent parlamentari, se jkolli kariga uffiċjali ma jħabbar il-Prim Ministru fil-ġranet li ġejjin. Jiġifieri mhux ħajkun hemm assistenti parlamentari? Ma ddiskutejniex il-pożizzjoni ta' assistent parlamentari. U taqsam magħna xi rwol assenjalek il-Prim Ministru? Ħajħabbar il-Prim Ministru fil-ġranet li ġejjin. Għalkemm kulħadd iddeskriva l-laqgħat bħala kordjali u kkalkulat li kull laqgħa damet madwar nofsija, b'ċertu deputati jidumu aktar minn oħrajn. Fost dawn kien hemm Ġustin Caruana, Carmelo Abela, Silvio Parnis li fil-leġislatura li għaddiet kienu kelliema ewlenin tal-Oppożizzjoni Laburista u li issa spiċċaw mingħajr ir-rwol. Inti kont kelliema l-Oppożizzjoni għal bidja u s-sajt, issa dak l-irwol fil-kabinet ingħatal xi ħadd ieħor. Xi kummenta dwar dan? Ngħatal wieħed mill-iktar kollegi kapaċi tiegħi, il-Prim Ministru jaf x'inhu jagħmel. Jiena l-politika dejjem ħatta biex inservi, ġifieri isservi biex għax tkun Ministru. Għajem il-punt li inti kont kellim ewlieni għall-Oppożizzjoni fuq il-politika soċjali u llum qiegħed mingħajr kariga fil-kabinet. At this point ma nixtieqx nikkummenta aktar, kienet laqgħa dwar il-kontribut li nista' nagħti f'dil-leġislatura naturalment u nixtieq tirrispettaw li għalissa ma nħossu jeħtieġ nikkummenta. Fil-ħin li domna quddiem Kastilja spikka nuqqas ta' deputati Charles Boħaġar u Marlin Farrugia li ma tfaċċaw fl-ebda ħin għal dawn il-laqgħat.